4 maratoni ġbir ta' fondi fi ftit iktar minn ġimatej fi żmien il-miliet waslu biex inġabru ftit iktar minn 7,500,000 euro f'donazzjonijiet. L-ewwel ġabra kienet il-maratona ġbir ta' fondi bris il-Partit Laburista li saret fl-11 ta' Diċembru u hawnhekk inġabru iktar minn 600,000 euro. Din kienet segwita minn dik tal-Partit Nazzjonalista fit-13 ta' Diċembru li qabżet l-400,000 euro. Dawn huma ċifri li skont Andrew Azzopardi, dekan tal-Fakultà tat-Tisjieħ tas-Soċjetà fl-Università ta' Malta, juru kemm il-poplu Malti għad għandu sens ċiviku u fiduċja fil-partiti politiċi. Il-poplu għandu relazzjoni tajba ħafna mal-partiti u importanti li il-partit huwa waħda mill-ewwel filati fis-sistema demokratika tagħna. Ġifieri jekk inti ma jkollokx partit politiku b'saħħtu, mhux se jkollok gvern, mhux se jkollok mexxejja, mhux se jkollok cabinet. Ġifieri u n-nies donhom għadhom japprezzaw dan il-fatt, dan il-mekkaniżmu importanti u allura jkunu jridu jikkontribwixxu. Fejn tidħol il-karità kemm il-darba smajna li l-poplu Malti huwa poplu b'qalb kbira u dan bla dubju der fir-rekord ta' flus li nġabru fl-istrina, iktar minn 5 miljun euro. Waqt il-festa ta' solidarjetà bris id-Dar tal-Providenza, kważi nġabru miljun euro ieħor. Dan biex b'kollox fl-aħħar 20 jum l-ammont totali qabeż 7,500,000 euro. Azzopardi jemmen li hemm diversi raġunijiet għalfejn qalb il-poplu Malti tirrifletti f'dawn it-tip ta' avvenimenti. Qal li waħda minnhom hija l-ħasra li dak li jkun iħoss meta jara stejjer ta' martu faqar fuq it-televiżjoni u jħossu li għandu jpatti għalihom. Naħseb illi l-poplu Malti anke jekk tiġi biex biddel puncture, vera aħna naraw nies għaddejjin fit-triq u tara miskin da kważi jew tara xaħat waqfitlu l-karozza wkoll tipprova tagħtih tefa mill-aħjar li tista'. Ġifieri ma naħseb aħna poplu illi fondamentalment għadna ġenerużi ħafna, jiġi ħaddim ibajjadlek tagħmillu t-tew, il-buskuttini u jekk tista' tagħmillu plattaġini wkoll u jkoll miegħek, ġifieri aħna poplu ġeneruż. Fuq kollox dawn il-maratoni u dawn iż-żminijiet mhumiex l-uniċi fejn il-poplu Malti jwieġeb għal sejħiet tajnuna jgħid Azzopardi. In-nies iwieżnu għadna ngħinu lil xulxin fil-isqaqien, fit-toroq, fil-postijiet fejn ngħixu, fil-flats nippruvaw ngħinu, anzi kultant kważi nippruvaw ngħinu żejjed u jiena ngħid li l-analiżi tiegħi tal-poplu Malti anke b'ħafna barranin, anke bit-taħlit li għandna ma' nies barranin li ġejjin minn Malta, ma mar xejn minn din il-ġenerożità kbira, minn dan is-sens ċiviku kbir li għandna.